Il-kuntratt li l-gvern ta' Joseph Muscat iffirma mal-kumpanija Vitals, rappreżentata mill-frodist Ram Tumuluri, kien jinten sa mill-bidunet u sal-anqas virgola. Imma jekk il-gvern ta' Joseph Muscat korrot bil-kbir, qiegħed ukoll jinkixef biċ-ċar. L-aħħar ħarġa ta' Sunday Times żvelat ftit raġunijiet għaliex Joseph Muscat għad ta' 70 faċċata u ċifri kollha tal-kuntratt meta aktar minn sena ilu ta' parsi pubblika dak illi ferma ma' Ram Tumuluri. Ir-raġuni għala għatta kważi kollox hi il-korruzzjoni enormi tal-gvern tiegħu fi skandlu biljunarju. Għax bil-kuntratt ma' Ram Tumuluri, infittex fil-Kanada għal frodi, Joseph Muscat obbligana inħallsuh ma' 70 miljun euro fis-sena għal 30 sena sħaħ, aktar minn 2000 miljun euro. Imma flok 30 sena servizz, frodist internazzjonali u kumpanija reġistrata fil-British Virgin Islands għal ħabi ħarbu wara sentejn. Għax issa il-liġijiet Ewropej jobbligaw li jinkixfu l-uċuħ tas-sidien okkulti tal-kumpanija Vitals. U allura sar importanti ħafna għall-gvern ta' Joseph Muscat illi ma nsirux nafu ta' minni tassew din il-kumpanija għax fil-każ ta' dan l-iskandlu biljonarju il-provi ma kienux ikunu jistgħu jaħarbu fil-valiġġi fis-satra tal-lejl u konna nsiru nafu dejjem aktar kemm hu maħmuġ il-gvern ta' Joseph Muscat. Il-fatti li żvelati Sunday Times huma tal-waħx u ġew rappurtati b'mod estensiv. Fosthom li Joseph Muscat ta' lill-frodist internazzjonali u lis-sidien okkulti l-apparat kollu ta' 3 sptarijiet li jinkludu l-isptar Tawdex u l-isptar Karin Grek illi kienu qed jintużaw tom kollox għal euro wieħed biss. Dan huwa apparat li jiswa l-miljuni naturalment, ma' Joseph Muscat ħeba din iċ-ċifra meta għatta 70 faċċata tal-kuntratt f'eżerċizzju trasparenti ħafna tal-ħmiċ enormi li bih qed imexxi l-pajjiż u li evidentement kien hemm diġà sa minn qabel ma tela. Ħareġ ukoll li lista ta' xogħlijiet li suppost kellha tagħmel Vitals fl-aħħar sentejn u li ma għamlet xejn minnhom kienet biss biċċa propaganda ta' Joseph Muscat biex meta firma l-kuntratt ibellaw lil poplu Malti bl-isperanza ta' Joseph Muscat illi d-dettalji tal-kuntratt ma jinkixfu qatt. Li għandna gvern altament korrott jiċħdu biss il-korrott stess u li blaħ. Il-mistoqsija dwar il-korruzzjoni dejjem aktar trasparenti tal-gvern ta' Joseph Muscat tibqa' waħda biss anki f'dan l-iskandlu biljonarju ta' Vitals. Min daħħal il-miljuni fil-but?